Proġett li se jfisser Malta aktar sostenibbli u nadifa. Hekk ġie deskritt il-proġett mas-siġġ tax-Shore to Ship fil-Port il-Kbir li ġie inawgurat l-4 filgħodu mill-Prim Ministru Robert Abela. Proġett li se jwassal għal tnaqqis drastiku ta' 90% ta' tniġġis iġġenerat mill-bastimenti l-kbar li jidħlu fil-Port il-Kbir. Dan kif il-vapuri issa jistgħu jitfu l-magni u l-generators meta jkunu sorġuti fil-port. Dan se jwassal għal titjib konsiderevoli fil-kwalità tal-arja għal madwar 17,000 familja li jgħixu f'din il-parti tal-pajjiż. Fl-indirizz tal-okkażjoni il-Prim Ministru Robert Abela spjega li permezz ta' dan il-proġett se jkun hemm ukoll tnaqqis ta' gassijiet serra net b'40% ta' diossidu tal-karbonju mill-cruise liners. Minn barra tnaqqis ta' aktar minn 90% fis-sustanzi mill-cruise liners li jniġġsu u li jagħmlu l-ħsara. Dan fil-waqt li l-infrastruttura ta' dan il-proġett tagħmilha possibbli li jkun hemm provvista ta' enerġija lil 5 vapuri f'daqqa b'massimu ta' 64 MVA ta' elettriku. Qed nitkellem dwar numri li vera. Forsi ma jidrux meta tisma' dan in-numri ma tarhomx. Mhux bħal meta tinawgura xi proġett infrastrutturali jew ġinien, imma huma numri li jfissru differenza kbira, riżultati li jfissru differenza kbira u li se jinħassu f'dak l-aktar aspett importanti li għamilt referenza għalih, it-titjib ta' saħħet in-nies. Sodisfattu mbagħad ħafna illi dan il-proġett ambizzjuż kif qed aktar qabel bdejnieh fl-iktar mument ta' sfida investimenti li jpoġġi dan il-proġett bħala wieħed mill-aqwa proġetti tat-tip tiegħu fl-Ewropa. Dan il-proġett qed ikompli jiġi estiż biex ikollu 16 point fil-Port il-Kbir, apparti li għaddej ix-xogħol fuq proġetti oħra ta' Shore to Ship fiż-żona tal-Port Ħieles. Sa dan it-tant il-Prim Ministru sostna kif dan mhuwiex l-uniku proġett li mbarka fuq il-Gvern favuri tranzizzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Bdejna u se nkomplu bil-bidliet biex noħolqu ntellaw dejjem dak il-persentaġġ tal-enerġija tagħna li ġej minn sorsi rinnovabbli. Nagħti eżempju minnhom bħalissa għaddej il-PMC fejn daħlu 13 proposta għall-iżvilupp potenzjali ta' floating solar farms within l-ibħra territorjali tagħna, jiġifieri hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar dak il-proġetti li eventwalment se jsiru fl-exclusive economic zone, imma qed nitkellmu dwar proġetti fl-ibħra territorjali. Madankollu għaddejja l-ħidma favur l-installazzjoni tat-tieni interconnector, faċilitajiet favur ir-riċiklar tal-iskart f'riżorsa u riġenerazzjoni ta' 40,000 metru kwadru ta' art fl-aħħar xhur fi spazji miftuħa fost ħafna aktar. Minagħtija waqt li ringrazzja lil partit kollha li waslu għat-tlestija ta' dan il-proġett, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet spjega li dan huwa wieħed mill-ewwel proġetti tat-tip tiegħu fil-Mediterran b'investiment ta' 33 miljun euro illi twettaq ukoll b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej. Fil-fatt spjega li l-proġett kien kofinanzjat mill-programm tal-Unjoni Ewropea Connecting Europe Facility. Jeħtieġ li nibqgħu proattivi. Is-settur marittimu tagħna igawdi rispett enormi madwar id-dinja, mhux fl-Ewropa biss. Għandna ir-reġistru tal-vapuri tagħna illi bħalissa huwa s-sitt fid-dinja, l-ewwel fid-dinja għal dak li rigwarda reġistrazzjoni ta' super yachts. Finalment fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru sostna li din il-ġurnata għandha tibqa' markata bħala waħda importanti fil-qalb ambjentali li dan il-Gvern qed iwettaq. L-għażla l għandna qudiemna ħbib tiegħi hija waħda ċara ħafna. Irridu nibqgħu mexjin il-qudiem billi nżommu dejjem fuq quddiem net dak il-prinċipji li wasluna hawnhekk, l-ambizzjoni, l-ottimiżmu fuq quddiem net, il-ħerqa biex dejjem nagħmlu ħafna u ħafna iżjed, iżda wkoll billi noħolmu fuq proġetti ġodda u akbar u tal-lum huwa eżempju ieħor importanti ħafna f'din id-direzzjoni.